Kieku ta' qabilna beżaw ma waslux u ma bnewx proġetti li għadna ngawdu minnhom sal-lum. L-istess għadna nagħmlu aħna biex flimkien inbidlu l-pajjiżna l-aħjar u nassiguraw futur mill-aqwa għal ġenerazzjonijiet futuri. Għal dan id-deputat Prim Ministru Louis Grech fic-Centru Laburista tal-Fgura fejn qed jiġi mfakkar il-50 anniversarju mill-bidu tal-ħidma tal-Kumitat tal-Partit Laburista f'dan il-lokal. Matul il-jum tal-ħadd tittelet attività apposta bit-tqassim ta' ċertifikati għal dawk kollha li kienu fil-kumitat matul is-snin u nkixfet ukoll plakka biex tfakkar din l-okkażjoni. Id-deputat mexxej Louis Grech spjega kif dawk li ħadmu għat-twaqqif ta' dan iċ-ċentru kumitat 50 sena ilu kellhom l-istess ħolma li għandu l-Partit Laburista llum. Ħolma ta' aktar ġustizzja soċjali, rispett lejn id-dinjità tal-ħaddiem u ekonomija li tħares anke lejn il-bżonnijiet tal-vulnerabbli. Irridu nżommu f'moħħna li jaħdmu fl-oqsma tal-ekonomija, ix-xogħol, il-qasam soċjali, il-ġustizzja u l-enerġija fost oħrajn, hemm tim determinat sabiex il-poplu jibda jara d-differenza fl-anqas żmien possibbli. Id-deputat Prim Ministru Louis Grech qal li l-Gvern immexxi mill-Partit Laburista ma jistax jilħaq l-anijiet tiegħu waħdu. Sostna li l-appoġġ ta' dawk li jaħdmu fil-lokalitajiet għal ħafna ħin u mingħajr ħafna ħoss jibqa' essenzjali għas-suċċessi tal-Partit Laburista u l-Gvern. Sa dan it-tant waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Kumitat Laburista tal-Imsida, id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Toni Abela irringrazzja lil dawk kollha li baqgħu jagħtu l-appoġġ tagħhom lill-Partit Laburista anke meta dan kien fl-oppożizzjoni. Huwa saħaq li l-veru eroj tar-rebħa huma dawk li sofrew meta ġew imċaħdem id-drittijiet tagħhom minn gvern nazzjonalista li kien jippenalizza lil min kien onest. Madana kollu minkejja l-bsaten fir-roti huma ħafna dawk li baqgħu iżommu sod u baqgħu jaħdmu fiskiet. Id-deputat mexxej Toni Abela sostna li llum qed nerġgħu niġġieldu l-faqar u d-diffikultajiet biex nelbu din il-problema huma kbar. Id-deputat mexxej qal li l-ikbar rebħa li nistgħu nagħmlu bħala pajjiż hi li ma naħsbux fina nfusna imma f'dawn in-nies. Hemm bżonn li nollu l-livell tal-għajxin u nagħtu d-dinjità lura lil dawk kollha li jinsabu f'din is-sitwazzjoni. Id-deputat mexxej Toni Abela saħaq ukoll li akbar ma jirrebħa akbar hu l-obbligu lejn l-elettorat. Iż-żgħażagħ tal-lum ma jiġġudikawx mill-modi, imma skont differenza dan il-gvern se jagħmel f'ħajjithom. Għalhekk huwa importanti li dawn jaraw bajnejhom stess x'kapaċi jagħmel gvern Laburista għal ġid ta' pajjiżna bid-deċiżjonijiet li qed jieħu fl-interess tal-poplu kollu.